Waqt li nkomplu nirriflettu Steve fil-katakezi dwar it-tiġdid tal-Knisja anka fi żminijietna. Hekk importanti li nifhmu ftit anka il-misteru tal-Eid, dak li aħna bħala nsara niċċelebraw fil-qalba tal-fidi nisranija tagħna, huwa marbut intimament, jiġifieri huwa ħaġa waħda, marbut ma' tiġdid, kull tiġdid tal-Knisja f'kull żmien, f'kull epoka, inkluż fi żminijiet tagħna. Il-Knisja nistgħu ngħidu li hija l-komunità tal-Għid. L-insara huma n-nies tal-Għid. Fl-Għid eżisti aħna x'niċċelebraw. B'mod sempliċi nistgħu ngħidu li l-Għid huwa ċelebrazzjoni ta' passaġġ u ħanispjega x'qed nifhmu biha. Aħna fl-Għid niċċelebraw 3 passaġġi partikolari. Il-modija li Alla jgħaddi. L-ewwel passaġġ li niċċelebraw huwa il-poplu Ludi meta kien fil-jasar tal-Eġittu, Alla jisma' l-karba tiegħu, jisma' d-batija tiegħu, Alla jinżel u jeħilsu permezz ta' Mosè u jgħaddih mill-jasar tal-Eġittu u jgħaddih għal ħajja ġdida. Mill-jasar għall-libertà, mill-jasar għall-ħelsien. Il-koll nafu din il-ġrajja li aħna nisimgħu partijiet minna anka fil-viġili tal-Eid, ġifieri fil-ċelebrazzjoni tal-Eid bil-lejl, meta fil-qari kollu li l-Knisja tippreżenta għandna naqraw l-istorja tas-salvazzjoni, inkluż dan il-mument tant qawwi importanti meta l-poplu Ludi Alla jeħilsu bid-diversi sinjali li jagħmel permezz ta' Mosè. Mela, l-Għid l-ewwel Għid li niċċelebraw, l-ewwel tifsira tiegħu tinsab fil-ħelsien tal-poplu mill-jasar tal-Eġittu taħt il-Farawn għal libertà li Alla irid jagħtihom u l-art ġdida li l-mulej irid idaħħalhom fiha. Imbagħad is-sistijej huwa f'dan il-kuntest, f'kuntest ta' ċelebrazzjoni tal-Eid li l-mulej Ġesu jagħti il-ħajja tiegħu jgħaddi mill-passjoni. U il-passjoni l-Għid ta' Ġesu huwa dak li jgħidilna anke San Ġwan, Ġesu li jgħaddi minn din id-dinja għal għand il-Missier. Mela niċċelebraw l-Għid ta' Ġesu wkoll li huwa passaġġ minn din id-dinja għal għand il-Missier. Passaġġ li għandu rilevanza għalina għaliex permezz ta' dan l-Għid ta' Ġesu, mill-passaġġ ta' Ġesu minn din id-dinja għal għand il-Missier li jseħħ permezz tal-passjoni, il-mewt, il-qawmin tiegħu, kif jgħidilna l-ittra lil-Lut, permezz tal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu kisser is-seta tal-mewt fuq il-bniedem li kien taħt il-ħakma tax-Xitan. U allura l-Għid ta' Ġesu għandu qawwa li jġib issa it-tielet Għid l-Għid personali tagħna. It-tielet passaġġ tagħna minn xiex. Mill-jasar tagħna personali, mhux taħt il-Farawn, imma mix-Xitan. Mhux fl-Eġittu imma fid-Dnub. Mela, it-tielet passaġġ huwa l-passaġġ mid-dnub tagħna taħt il-jasar tal-Farawn permezz ta' Ġesu għal ħajja ġdida. Meta nifhmu eżistijie dan kollu 3 passaġġi mela li aħna fl-Easter ħan niċċelebraw 3 passaġġi. Tal-Lut mill-jasar għal ħelsien, Ġesu, il-passaġġ ta' Ġesu mill-mewt għal ħajja minn id-dinja għal għand il-Missier u l-passaġġ tagħna mid-dnub għal grazzja, mill-jasar ta' dnub għal libertà ta' wli Alla, li dan isir permezz tal-passjoni, il-mewt u l-qawmin tal-mulej u li aħna din naċċettawha. U dan iseħħ fina fil-mamudija. Għalhekk eżisti l-insara tal-bidu ħafna drabi il-mamudija kienet marbuta mal-Għid, maċ-ċelebrazzjoni tal-Easter. Fil-fatti nafu li anka fil-rit tal-liturġija tal-Viġili tal-Eid, il-mamudija hija parti sabiħa immens
tal-viġili tal-għid. Mhijiex bħal meta pereżempju fejn fien għandek tarbija xi ħadd adult irid jitammet tgħidlu tixti tammet fil-miliet, tixti tammet f'din il-festa, tixti tammet f'din id-data, qed toffrilu inti tixti tammet insibu okkażjoni sabiħa biex niċċelebraw il-magħmudija fiha. Fl-għid mhijiex hekk hija r-rid stess tal-Knisja, l-liturġija tal-Knisja stess titlob li jkollna il-magħmudijiet fejn dan huwa possibbli. Għaliex? Għaliex hemmhekk toħroġ ċar ħafna illi il-magħmudija marbuta mal-għajt ta' Ġesu, mal-għajt tal-Popludi, issa huwa l-għajt personali tiegħi. X'għandu x'jaqsam dan mat-tiġdid tal-Knisja? Għandu x'jaqsam immens tiegħi? Għaliex il-Knisja hija kontinwament mitluba biex tgħaddi mill-għajt tagħha wkoll. Anka bħala komunità sħiħa, mhux biss bħala individwi illi fil-magħmudija minna dan il-passaġġ, imissa tansara adulti bħala knisja adulta, bħala komunità sħiħa, aħna fil-viġili tal-għajt sejrin ninġeddu il-wedit tal-magħmudija. U din importanti eżisti nixtieq nagħmel ħafna enfasi fuqha, ejjew ma neħdux for granted it-tiġdid tal-wedit tal-magħmudija li l-kol kemm aħna sejrin niċċelebraw fil-viġili tal-għid. L-ewwel ħaġa nrid ngħid hija di. Nagħmel enfasi bil-kbir eżistijej. Ma nistax inħeġġiġkom biżejjed biex aħna naħdu sem fil-viġili tal-għid. Jiġifieri ċ-ċelebrazzjoni ta' sibt il-għid bil-lejl. Nixtieq nispjega ħaġa u nixtieq nifhmuha tajjeb tifhmux ħażin dak li ħanejt. Tajna wisq enfasi il-qudies ta' nofs il-lejl tal-miliet. U tajjeb sabiħa. Però huwa aktar importanti il-viġili ta' bil-lejl tal-Easter milli dik tal-miliet. Għaliex? Għax tal-miliet hija b'mod ħanidu hekk ta' devozzjoni li aħna niċċelebraw il-qudies nofs il-lejl. Però f'tal-għid il-liturġija daħalna fl-ispirtu sħiħ tagħha li aħna nissru mal-mulej fid-dlam bil-lejl u sabiħ li l-viġili tal-għid. Sfortunatament, anka l-ħin li niċċelebrawh mhux tajjeb. Ġifieri ħafna drabi fil-parroċċja aħna niċċelebraw il-viġili tal-għid fit-8. Meta l-qudies tal-miliet niċċelebrawha f'nofs il-lejl. Il-viġili tal-għid hija f'posta li tiġi ċelebrata tard bil-lejl biex aħna insebħu ma' filgħodu kmieni ma' Kristu l-xoxt li aħna nagħmlu passaġġ matul il-lejl, ngħaddu minn din il-modija mid-dlam mad-dawl, mill-mewt tal-ħajja li norqdu f'Ġesu u nsebħu fi Kristu l-xoxt. Il-viġili tal-għid matul il-lejl għandha dan is-simboliżmu tant sabiħ qawwi li ħafna drabi tlifnieh. Fil-miliet niċċelebrawh meta m'hemmx għalfejn ikun f'nofs il-lejl. Għalkemm hija sabiħa, ġifieri mhux qed ngħid xejn kontriha, però qed ngħid hija aktar fis-spirtu tagħha li niċċelebraw bil-lejl il-viġili tal-għid u dan għadna nħossina maħniex nagħtuh l-importanza mistħoqqa. Għadna ma tħannix biżżejjed fis-sens liturġiku u spiritwali ta' din il-viġili tal-għid. Mela l-ewwel ħaġa nixtieq nagħmel enfasi illi l-viġili tal-għid irrid ikollna l-istess spiritu kif għandna u Malta fl-insara illi isma' l-qudies ta' nofs il-lejl tal-miliet hija importanti. Tmur miliet tiċċelebra miliet mingħajr il-qudies ta' bil-lejl fil-qalb tan-insara Kattoliku Malti hemm xi ħaġa nieqsa. Dak is-sentiment irridu noħduh għall-viġili tal-għid u ħafna aktar. Illi isma' jekk jien ma ċċelebrajtx il-viġili tal-għid tlift ċelebrazzjoni liturġika li hija ħafna importanti. Għaliex tlift dan is-sens ta' passaġġ il-ċelebrazzjoni kollha tal-viġili għandha tant simboliżmu rik illi ħafna drabi faċilment nitilfuh. Pereżempju il-fatt li rieħtu l-Knisja fid-dlam. Huwa d-dlam tal-qabar ta' Ġesu, però huwa d-dlam tar-ruħ tiegħi meta hija fid-dnub. Imbagħad għandek dan id-dawl ġdid li jinxtel barra, u mbagħad nieħdlu bih ġewwa huwa s-sinjal ta' Kristu l-xoxt illi dieħel fil-ħajja personali tagħna. Il-fatt li l-uniku dawl huwa tal-blandun li hu simbolu ta' Ġesu, u mbagħad il-kol kemm aħna neħdu d-dawl minnu, simbolu kif id-dawl vera fil-Knisja jibqa' biss Kristu li hu fiċ-ċentru, u aħna rridu neħdu d-dawl
kollha kemm aħna minn Ġesu. Hekk il-fatt li l-blandun se naqxu fuqu is-sena. Ġifieri Kristu huwa s-sit ta' żmien. Is-sit ta' din is-sena f'ħajti huwa Ġesu u ħadd iktar. Imbagħad għandna il-purċissjoni tal-blandun li jidħol is-saċerdoti u d-djaqni id-daw ta' Kristu aħna jdu roddu ħalil-Alla u d-daw li jinxtel dejjem bil-mod. Sinjal illi l-mixja tagħna wara l-mulej hija mixja progressiva, ġifieri pass wara l-ieħor, mhijiex f'daqqa. Nimxu bil-mod il-mod u iktar ma nimxu wara Ġesu, iktar niddawlu, iktar niġu illuminati. Hija referenza anke għall-Mamudija fil-Bit tal-Knisja, l-imdawlin, dawk li Alla jdawwalhom bid-dawl tiegħu. Huma kollha riti, simboli li ifissru ħafna. Hija l-mod kif il-Knisja tgħinna nesperjenzaw din il-ċelebrazzjoni tal-passaġġ mill-mewt tal-ħajja ta' Ġesu u tagħna. Aħna f'mument ta' din iċ-ċelebrazzjoni se nġeddu l-wedit tal-Mamudija. U nixtieq nagħmel enfasi, ejjew din is-sena nkunu konxi x'qegħdin nagħmlu. Il-Mamudija tiegħi hija il-passaġġ personali tiegħi li jiena nidħol fil-mewt ta' Ġesu, allura jiena mmut kompletament għalija nnifsi u jiena inqum ma' Ġesu l-xoxt. U fil-tiġdid tal-Mamudija aħna se nagħmlu wediet. Wediet li l-ewwel ħaġa jistqarru il-fidi tagħna li aħna nemmnu falla l-Missier, falla l-Iben, falla l-Ispirtu Santu fil-komunità tal-Knisja u fil-ħajja ta' dejjem. Jiġifieri bażikament il-kredu imma qiegħed forma ta' mistoqsija u tweġiba. Ma' din l-isqarrija tal-fidi aħna se nagħmlu ċaħdiet. Aħna se niġħdu id-dnub, se niġħdu x-xitan, se niġħdu il-mentalità tad-dinja. Però importanti jeżisti li dawn ma jkunux biss is-saċerdot jistaqsina u aħna wieġbu, isna nnaxxabendu, għax qegħdin fil-komunità hemmhekk ngħiduha, ejjew naraw li disej kollha tifsira. Kieku kull min se jiċċelebra l-viġili tal-Eid joħroġ mill-Knisja b'din determinazzjoni li jiċħad id-dnub, hemmhekk għandna Knisja mġedda. Hemmhekk diġà beda għandna tiġdid spiritwali fil-Knisja. Iċ-ċelebrazzjoni tal-Eid hija qawwa, enerġija tremenda li hu l-Ispirtu Santu. Li hu l-Ispirtu Santu. Għax Ġesu jagħtina l-Ispirtu Santu frott il-passjoni il-mewt il-qawmin tiegħu kif nissimbolizzat San Ġwan fl-ilma li joħroġ mill-kustat ta' Ġesu. Dan l-ilma li hu x-xmara ħajja, dan l-ilma li Ġesu jkellem lis-Sammaritana dwaru fil-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 4, kieku taf dan id-don, kieku tkun int li titlobni biex nagħtik nixrob. Jidila Ġesu, l-ilma u min jixrob minn dan ma jieħdu qatt il-għaġġ. Danu eżistijaj. Però ntuħdu bis-serjetà. Sibt il-Eid jista' jkun mument ta' grazzja għalik u għall-Knisja. U dan eżisti jekk il-Knisja kollha mad-dinja tkun qed tiċċelebra dan, kieku kulħadd ikun jaf x'qed jagħmel. Kieku kollha kemm aħna ninfetħu għal din ir-realtà. Xi grazzi kbar il-mulej se jagħtina. Jiġifieri eżistijaj ejjew fil-qalba ħalli jkun tiġdid vera tal-Knisja. Ma jkunx moħna fil-ġirja tal-proċessjoni ta' Kristu l-xoxt, fil-berik tal-figollu u l-bajda tal-għajt. ċerta m'hemm xejn ħażin dwarhom daw. Imma dik il-ġirja li forsi se naraw f'diversi parroċċji tagħna fejn hemm il-proċessjoni tal-xoxt. Għandek dak il-ġen ta' ġirja li toħroġ mill-qabar tiegħek int, li toħroġ mid-dnub tiegħek. Jew aħna se niġru bl-istatwi ta' Kristu l-xoxt fit-toroq tagħna, imma se nibqu reqdin fid-dnub tagħna, se nibqu reqdin fil-medjokrità tagħna, se nibqu reqdin u mejtin fil-kompromessi tagħna, se nibqu mejtin fid-dnub tagħna, se tibqa' fl-adulterju tiegħek int, se tibqa' tara l-pornografija int, se tibqa' tisra int, se tibqa' tidaj int, se tibqa' tkun nervuż u taħta fil-familja tiegħek int, se tibqa' infidil lejn martek u żewġek. Se tibqa' int ma tagħtix każ il-bżonnijiet tal-oħrajn. Se tibqa' int taffeċ fuq ħaddieħor biex takkwisti dak li trid. Se tibqa' int taqa' fil-vanaglorja tpoġġi lilek innifsek fiċ-ċentru ta' kollox. Se tibqa' int ma tagħmilx l-atti ta' karità. Se tibqa' int miġġieled maħuk. Se tibqa' int ma taċċettax il-ħaddieħor fil-komunità.
Se tibqa' int titkellem kontra l-Knisja u s-saċerdoti. Se tibqa' int ma trix tħalli l-Ġesu jidħol kompletament f'ħajtek. Se tibqa' int ma titlobx, se tibqa' biret, se tibqa' żien fl-affarijiet Alla. Din il-ġirja ta' Kristu l-xorx fit-toroq irridu niċċelebraw l-ewwel sibt il-Għid fil-Knisja. Irridu nħallu l-Ġesu jiġri ġirja bina qabel ma aħna niġru ġirja bih. Irridu nħallu l-Ġesu jiġri ġirja bina ikkaxkar minn ġewwa fina id-dnub eżistijaj. Irridu nassu kontinuament fuq nfusna. Il-Papa Franċisku eżistijaj, dan ir-rigal kbir lil mulej tal-Knisja wara l-qdusija tiegħu Benedittu 16, li kien ukoll rigal għall-Knisja fi żmienu. Papa Franċisku fil-quddisa inaugurali tiegħu bħala Papa fil-Festival San Giuseppe għalilna rridu nassu fuq qalbna għaliex minn qalbna joħroġ id-dnub, dak li għalilna Ġesu fl-aħħar mill-aħħar. Minn qalbna toħroġ ir-rabja, l-korla, l-żina, l-faħx, l-adulterju, d-dak li mħażin, minn qalbna. Lajt huwa l-mument li din il-qalb tiegħek il-mulej jrid jibdilha. Din il-qalb tiegħek il-mulej jrid joħroġ id-dnub minn ġewwa fiha. Irridu nħallu l-mulej jaħtafna bil-imħabba tiegħu. Dan huwa eżistijaj. Dan nċelebraw fl-Isser, aħna ma nċelebrawx biss mela. Nerġa' nirrepeti, il-passaġġ mill-mewt għall-ħajja tal-lut, mill-jasar għall-libertà, mill-mewt il-qawmien ta' Kristu, imma mill-mewt tiegħi għad-dnub għall-qawmien tiegħi wkoll permezz ta' Ġesu, l-uniku salvatur tal-bniedem. Qed nagħmlu dan ngħidilkom ħeġġiġkom biex neħdu sehem fil-funzjoni tal-viġili tal-Għid u niċċelebrawha f'dal-ispirtu. Però importanti nħejju ruħna għaliha. Matul ir-randan aħna minna l-eżerċizzi. L-eżerċizzi x'inhu l-iskop tagħhom, mhux l-iskop li nitalmu per se fih innifsu. Dak talim għandu jkun is-sena kollha. Imma l-iskop tal-eżerċizzi huwa li r-randan bħala żmien partikolari li l-Knisja toffrilna biex aħna naslu ħanamlu dal-passaġġ, naraw fiex il-mulej qed ikellimna permezz tat-tal, permezz tal-pritki li smajna, permezz tal-kelma tiegħu, fiex jiena rrid niċċaqlaq, fiex ħajkun il-passaġġ tiegħi dal-Easter. Din hija mistoqsija li nixtieq nagħmlilek direttament u jekk minx kapaċi tweġibha issa, mur itlob u jgħidlu mulej f'liema erja ta' ħajti inti ġej biex tgħaddi ħalli teħlisni mid-dnub. Liema u dak id-dnub li dallajt mulej tridni nneħħi, tridni nitlef, tridni nċedi lilek biex inti ssalvani minnu, biex inti teħlisni minnu. Għax inkella nistgħu nirriskjaw li aħna f'dal-lejt ħanfakru biex x'għamel Ġesu. Passat. Imma il-liturġija hija ċelebrazzjoni tal-passat. Illi ngħixuha fil-preżent biex tiftaħna l-futur. Niftakru għadi fil-liturġija aħna ħaniċċelebraw x'għamel Ġesu fil-passat, il-passjoni, il-mewt, il-qawmien tiegħu, ħanixuha issa fil-preżent taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu li daħħalna fiha u fis-sagramenti tal-Knisja u se tiftaħna għall-futur. Jiġifieri ħattina l-qawwa l-forza sabiex aħna dan li Ġesu qed jagħtina ngħixuh fil-milja kollha tiegħu meta Ġesu jerġa' jiġi, imma nibdew ngħixuh minn issa wkoll. Issa aħna rridu nħejju ruħna matul dan ir-randan, suppost ħallejt il-mulej kelmek, jurik u jgħidlek dan il-passaġġ. Il-mulej jibgħatlek il-mosejjiet tiegħu, dawk il-predikaturi li bihom kelmek bħal Alla meta bagħat il-Mosej kellem il-poplu ta' Iżrael, il-poplu ludi fil-jasar. Il-mulej ġi kelmek fil-jasar matul ir-randan biex issa joħorġok fil-wisa. Issa joħorġok fir-rebħa fuq il-ħażel id-dnub. Però inti preparat? Sejjer tiċċelebra. L-imma dnub se tħalli warajk. Taf li mu, u dnub semmih bismu, mhux fl-ajru. Semmih bismu id-dnub. Dak id-dnub, dik iċ-ċirkustanza, dak l-adulterju, dik l-infedeltà, dik iċ-chatting, dik il-pornografija, dak il-noqqas ta' commitment fuq ix-xogħol, dak se nitlaq. ċar x'inhu quddiem għajnejk id-dnub li l-mulej irid isalvak minnu. Jekk le, itlob l-Ispirtu Santu inebħek. Il-Knisja eżistijaj.
B'hekk tista' il-misteru tal-Għid li ħan niċċelebraw ikun ta' ġdid il-Knisja, għax il-Knisja hija l-post fejn id-dnub irid jinqered. U fejn id-dnub jinqered tista' tal-imħabba. San Pawl jitkellem mill-ewwel insara li jagħmlu dan il-passaġġ bħala nies ġodda. Mela it-tiġdid tal-Knisja marbut mal-Easter. Għax dak li se jkun ġdid fil-Knisja mhux kif naħsbu ħafna jridu Knisja mġedda f'sens politiku. Issu l-Papa jrid jibda xi ċerti liġijiet ta' tagħlim ta' Knisja. Min għandu f'moħħu dawn l-affarijiet se jiġi mqarraq. Il-Knisja ma tistax tibdel il-Vanġelu u t-tagħlim ta' Ġesu. Dak li hu t-tiġdid u ġdid fil-Knisja jrid ikun marbut mal-ħelsien mid-dnub. Ċertament hemm affarijiet li fil-Knisja jistgħu jitbidlu ma mhux affarijiet li jagħmel dok li jagħmel il-bniedem. Qed naraw il-Papa Franċisku qed jibdel diversi affarijiet kif jgħix il-Papa b'mod personali. Qed jibdel, jalla jkompli jibdel. Fil-mulej nebħu ħab jkun iktar relevanti għan-nies ta' żminijietna, ċirkusstanzi ta' żminijietna anke biex ikonna Knisja iktar, dejjem iktar. Mhux għax mhijiex, imma biex tkun iktar kif jixtieq Ġesu, anke kif qal il-Papa Franġisku, Knisja fqira u Knisja tal-foqra. Jella l-Papa jkompli jmexxina b'din it-tnebbih tal-Ispirtu f'din id-direzzjoni. Ġifieri affarijiet li jista' jibdel. Imma dak li jridu jibidel profondament fil-Knisja u d-dnub ħalli mbagħad ikollna l-imħabba. Għaliex id-dnub jeqret l-imħabba. Id-dnub jeqret l-imħabba eżistijaj. Aħna rridu nħobbu ma biex tħobb titġielet id-dnub eżistijaj. Id-dnub li joqtol fik l-imħabba lejn Alla, l-imħabba lejn il-proxmu, l-imħabba lejn kien nifsek. Bħala komunità tal-Għid, il-Knisja tfisser li hija komunità ta' mħabba, imma li tgħix l-imħabba bil-qawwa ta' Kristu ħaj, Kristu irxoxt. Knisja ħajja, mhux Knisja kemm għandha jagħtu storbju, mhux Knisja kemm għandha tixjir ta' bnadar, mhux Knisja kemm għandha fololu timla l-pjazzezz, mhux dik tagħmel Knisja ħajja, dawk huma affarijiet esterni illi jagħmlulna l-ġid ukoll jgħinulna entużjażmu jagħmilna tajjeb. Imma dak li huwa il-ħajja vera tal-Knisja hija l-imħabba awtentika, ġenwina li tiġi minn Ġesu. Inkella l-Knisja tirriskja kif qal Papa Franġisku tkun NGO ta' karità. Imma mingħajr Ġesu ħaj u ħajja li xina mitta dnub u qed ngħix fih fil-grazzja, ġifieri mhux biss ħajja x'qam il-mewt u ħaj fija għax issa qed naċċettah bħala Stitu Salvatur tal-ħajja tiegħi. Knisja li tinbena f'dan l-ispirtu, allura mbagħad tibda tfur l-enerġija tal-imħabba ta' Alla nnifsu li hu l-Ispirtu Santu fil-komunità. Imbagħad nistgħu ninfatħu għall-foqra, imbagħad nistgħu niftaqru għaliex. Għax issa għandna ħajja ġdida ġewwa fina. Il-ħajja ta' Kristu rxost, il-ħajja li hija bla limiti, li m'hemmx ħitan li jistgħu jżommuna, m'hemm l-ebda ħajt li jżomm il-Ġesu milli jidħol fil-ħajja tan-nies, fil-ħajja soċjali. Imma jekk aħna nibnu l-ħajta aħna stess jew nifqu fuq il-ħitan, aħna qegħdin f'sitwazzjoni li għandna ħafna ħitan fis-soċjetà li ma jridux il-Ġesu. Aħna nistgħu ngħaddu mill-ħitan jekk aħna immutu mal-mulej u nirxixtaw mal-mulej. Il-problema mhumiex il-ħitan li hemm fis-soċjetà llum li ma tridx il-Ġesu. Il-problema qiegħda fina fl-insara fil-Knisja li ma tgħix il-qawwa tal-Easter biex ikollha l-qawwa li tgħaddi minn ġol ħitan kif jgħaddi Ġesu. Aħna eżistijaj hekk inkunu bħal mulej meta ngħixu dil-qawwa tal-Għid. Meta neħilsu mid-dnub u ngħixu fil-qawwa tal-imħabba li tippenetra l-ħitan kollha. Bħal l-apostli li mill-ħabs l-anġlu kien joħroġhom. Ma kienx jeżisti ħabs għalihom fil-verità. Bħal maħna llum il-Vanġelu, Ġesu, il-kelma tal-Alla, l-Knisja m'għandha l-ebda ħabs, l-ebda istituzzjoni governattiva, soċjali, politika ma tista' żżomm il-messaġġ tal-qawwa ta' Kristu. Mhux għax aħna superheroes imma Ġesu ħaj u jgħaddi mill-bibien magħluqa. Però l-Knisja titirxox tassir din il-Knisja li m'hemm l-ebda ħitan, l-ebda frontieri li ma tistax tgħaddi minn ġewwa fihom, anke jekk ikunu preżenti. Din il-Knisja tal-Għid eżisti. Din il-qawwa tal-imħabba li toħroġ mhux minni u minnek għax fija u fika mid-dnub imma mill-qawwa ta' Ġesu xixtat. Jalla eżisti dan l-Għid verament aħna mmutu ma' Ġesu u nirxixtat.